aħna kellna waħda mill-missina kienet Deborah Xkembri, u Deborah Xkembri qalet li kien x'qal il-Prim Ministru, jien għattila fejn qalu, għattila li ma smajtux kif qed tajda hi, u ftemna għalt li kienet fer li nuru x'qalet hi u mbagħad anke x'qal il-Prim Ministru. U nħallu fidejn il-ġudizzju tagħkom biex taraw min miż-żewġ persuni illi qed jgħidu dak li qed jgħidu. Mela ħa naraw daqsxejn x'qalet Deborah. Il-Partit Nazzjonalista lately dak kollu li qed jgħid qed ikun diviżiv. Pereżempju, lil nisma' lill-Prim Ministru jgħid in-Nazzjonalisti jagħmluna proud u l-Laburisti ġeluna nistħu. Li kollok. Għala, smajtu f'waħda mill-diskussjonijiet li kellu? Ġi rapportat ukoll. Għala, ma smajtix, insegwi kollox, u ma smajtix. Jiena nassigura li smajta. Ok, mela. U allura issa se nagħmlu x'qal il-Prim Ministru f'mass meeting ħażabar. Dak il-Labor li sa 8 snin ilu biss, 8 snin ilu isu l-bira, tafx kien qed jagħmelux, kien l-uniku partit fl-Ewropa li kien qiegħed jgħidilna li m'għandniex nidħlu fl-Unjoni Ewropea. M'hawnx partit ieħor fl-Ewropa li kellu dak in-negattiv kollu, dak il-Labor li ħlifi maqdar li kien ibeżżana li saħansitra qalilna li aħna makku nimbelaw mill-baleni, dak il-Labor ġanna nistħu mal-Ewropa kollha. Ħbib tiegħi, il-Labor iġanna nistħu, il-Nazzjonalisti iġaluna nkunu kburin, Bil-Labor tissi man-Nazzjonalisti tiftaħar li inti Malti. Il-ġimgħa d-dieħla